Għaddiġi moħra unilqakom mil-ġdita l-program Int Tamela, program li jissa wasalna wkoll lejl-aħħar ta' dawn il-ġimgħat li qed nintaqgħu ma' nies li marru l-missjoni u naraw ftit l-esperjenza. Però illum ftit differenti. Jumi oħra, is-sibt għandna l-maratona, l-maratona Hope Missio Fest, fej missjo hemmhekk qed nagħmlu ċerebrazzjoni tal-flus li intom ittuna kull sena nurukom fej infaqnihom x'għamilna bihom l-isponsors u l-proġetti kollha li għamlet missjo. U anki xi proġetti oħra li nkunu ħanamlu matul din is-sena. Tajjeb ngħid li s-sena l-oħra bil-flus li ġbarna bil-maratona, bil-ġurnata missjonarja, bl-attivitajiet kollha li għamilna matul is-sena għamilna 132 proġett u dan ta' dan nixtieq nirringrazzjakom. Illum miegħi wkoll ma jistax ma jkollix l-Engi, Engi li flimkien ma' Engi nkunu qegħdin nippreżentaw il-maratona. Engi, grazzi. Eċċitata. U kifet tajjeb ukoll millum il-linji huma miftuħin. Matul dan il-programm, u se nqogħdu nagħmlu ħafna referenza lihom, imma matul dan il-programm ħad tkunu taraw il-telefonati li intom tistgħu iċċemplu fuqhom, tistgħu tagħtu donazzjoni bi-permezz tat-telefon, jew inkella ukoll bħalissa jkun hemm in-nies għall-pledge line li jkunu jistgħu anke jwieġbu it-telefonati tagħkom. Mill-ħina l-ieħor ħanejdu wkoll fiex tistgħu tgħinuna. Però qabel nibda nitkellem ma' Engi, nixtieq nibda bl-ewwel feature. Ħalli mal-ewwel nidħlu għalxiex qegħdin niġbru, għalxiex ħanamlu l-maratona, għalli ma' proġetti ħankunu qegħdin niġbru, għalli ma' postijiet li aħna żorna u ħanitkellmu fuqhom ukoll f'dawn il-minuti li ġejjin qegħdin niġbru. Ħanaraw il-feature ta' Fader Joaquin intqajna miegħu f'dal-orfanotrofju u nibdew mill-ewwel feature. Morna ġo din id-dar, din hija d-dar għan nies abbandonati. Imexxija brother Joaquin. Kien hemm tifel Javier. Tifel ta' xi 12-il sena ma jimxix. Kien abbandonat ġo dar waħdu, kien ilu hemmhekk tliet ijiem jibki u sabuh bil-ġuħ u ħadu ħant brother Joaquin. Suxtaqna nagħtu ħwieċer u għalbidu beda jifraħ li ħantuh il-wieċer, ħajifta. Però mbagħad kif ġejna biex naqbduh mis-sodda biex inpoġġuh fil-wieċer, ħaseb li ħan isirquh. Ma rridx ipoġġi fil-wieċer, ma rridx assolutament ma rridx. So kompla għaddalħin. Peress li kien jaf li konna qegħdin barra rrid jiġi ħdejna, allura tkaxkar għal ħdejna. U dak il-ħin ma nafx. Rrid nagħnqu miegħi, rrid naqbdu lill-persuna, rrid naqbadha, rrid ptani hekk. Battu minn idejħ, dan għamel s-saxħa, għamel l-sforz u tela fuq saqajħ. U għak il-kere għaltinna normali ma jamilix, għet jamela għaxra lilkom. Javier, kiku jħasra għandu il-fizjoterapi, da probabli b'dik lajnuna jkun jista' jimxi. Mal-fer, ġifiri, ta' fuq wiċċhom inkredibbli. Inti tista' tgħin il-Javier jibda jimxi. Ċemper u grazzi. Engi, erġejna ġeddejna ftit memorja. Din kienet litqa l-memorja għalija. Għaliex meta konna qegħdin l-Uganda kien hemm ħafna momenti bsin bħalma jkollok f'kull missjoni, kien hemm ħafna momenti sbieħ ukoll. U din niftakar kienet l-aħħar ġurnata u għad ilma doffi kif wasalt hemm għalaqna waħda li sabtitna kollha kemm aħna. Għaliex inti qed tmur f'orfanotrofju li diġà huwa ibes minnu li inti tara dawk it-tfal li ġew abbandonati uħt minnum fit-toilets ta' fit-toilet jew f'nofsa triq biex ta' x'għandhom kollha disabilità. Ġiġ daw żgur ma jistax ikkampaw ħafna minnhom waħedhom. Allura tolqtok ħafna iktar għaliex għandek kollox ma kollox. Biex nagħmlu f'tispjegazzjoni dan qisu d-dar tal-Providenza ta' Malta. Eżatt, bid-differenza ta' f'xini? Id-dar tal-Providenza ta' Malta. Li għamlu ġid enormi,
Imma l-inqas is-sieb til-ħadd jew kuljum għandhom il-familja jmorru jarawhom. Dik ukoll. Għandhom il-ġnien sabiħ, għandhom ifhimni nies li għandhom esperjenza ti jafu sew x'imma. Da ma dawk in-nies kollha. Kull ma kien hemm carers huma tnejn. Għax ma jaffordjawx iktar. U li huma ġenituri li għandhom it-tfal tagħhom mhux b'disabilità u jmorru kuljum hemmhekk. Kuljum. Day and night. Hija impressjonanti. Għadak faddi d-dubbina hekk minn magħna bħalma jiġri f'kull studio. Kien hemm tfal li ma setgħux iċċaqalqu. U jiena kif għaddi d-dubbina mill-ewwel għamiltek. Daw hemmhekk kien hemm ħafna dubbien. Sħana. Bħalma għandna Malta fuq kollox, ma daw ma jistgħux naħuhom, x ma jċaqlqux. Waħda mill-isbaħ, jiena wkoll naqbel ħafna miegħek, kienet l-iktar esperjenza tqila, ngħidlek li kienet l-iktar esperjenza tqila minn kemm immur il-missjoni. Kienet waħda mill-iktar diffiċli anke lija. Mhux tal-Uganda, hemm xi features oħra, din biex nagħtukom ftit Tomas se jiġri nhar is-sibt, ħankunu qed naraw ħafna iktar features fuq din il-home. Jiena però, Rob, l-iktar ħaġa l-impressjonanti radna kif rajna lil Joaquin. Illi kien hemm żewġ affarijiet l-impressjoni, apparti li hu miskin ma jistax jiċċaqla, ġifieri jekk titfa' fuq is-sodda hemm ħajibqa'. Imma kien hemm żewġ affarijiet impressjonawni. Waħda illi xin morna biex nagħtuh il-wheelchair, ħaseb li aħna ħan isirquh, ħan noħduh magħna. U beża. Jiġifieri xorta u kuntent hemmhekk u hemmhekk irid jibqa' għax hemm l-imħabba. U tieni waħda kienet illi kif rali l-daħa grazzja miegħek Rob, hemmhekk. Kienet sabiħa, kienet saħġa. Xin rajnih ġej jitkaxkar biex jisfen, għax għan tfajna l-mużika għadna nisfnu maħħom u għek. Una raħ ġej jitkaxkar b'dik id-daħqa kbira. Ġifu għek. U tela miħak. U dak il-ħinat, madoffi. Da t-tifel jista jimxi. Da t-tifel kiku għandu fizjoterapist li jattikuraħ forse minn meta kien iżgħar, jew għallin qasissa. He can make it imma daw m'għandhomx flus għalija. Daw m'għandhomx flus. L-ewwel essenzjal huwa li għatuhom jieklu u jieħdu ħsiebhom. Mhux hekk, mhux hekk. M'għandhomx. Infatti, Angie, jiena waħda mill-iktar affarijiet. Anzi għandhom saqaf fuq rashom. U għandhom min jieħu ħsiebhom. Għax dak il-brother out, brother Joaquin, tantu dedikat. Inkredibbli. Biex ngħidu kollox dak Indjan. Eżatt. Jgħix hemmhekk. U jieħu ħsieb. Għandhom żewġ orfanotrofi wieħed għall-babies. U dan għal daqsxej adulti biex jissaparawhom. U kollox bil-providenza daw m'għandhom xejn ta' fuqhom senduhom. U tqis providenza minn Uganda. Minn pajjiż li huwa fqir. Infatti għalilna ġieli nsabu tarbija wara l-bieb biex neħdu ħsiebha u ġieli nsibu ħaxix, basket ħaxix. Mhux dejjem. Għalhekk aħna nagħmlu l-appelli tagħna u għalhekk nurukom daw l-affarijiet mhux biex inżibu ħniena minn dan iżgħu biex nurukom x'għandhom bżonn. Nurukom intom fiex tistgħu tgħinu. U pro dal-feċer li ħana raw ħafna iktar minnom anki f'dan il-programm imman kien għar-sibt li ġej, jiena taf qitini kuraġġ imma, qitini kuraġġ għax ngħid kif ħajarawh il-Maltin, da żgur ħajjipprovaw jagħmlu xi ħaġa biex jgħinu. U waħda mill-affarijiet li qed nippruvaw nagħmlu immedjatament meta ġejna mill-Uganda bħala missjo, qed naraw jekk hemm xi tip ta' servizz nafu li ma jistax ikun kuljum. Imma li l-inqas ngħidu darba ġurnata fi 15 mar fiżjoterapista hemm u jkun jista' idurhom ftit u jara anki jitrejni għalilhom. Għax forsi huma dawk il-carers li hemm jekk jieħdu ftit training xi jridu jagħmlulhom it-tfal kuljum, speċi mhux just feeding u jieħdu ħsieb ibidlulhom u jieħdulhom ħsieb il-bżonnijiet tagħhom. Anki jagħmlu l-hom it-terapija. Jeli vera tajba. Ġifieri aħna nippruvaw, mhux faċli imma ta' biex issib. U anke jien ngħidwa aħna Malta għandna ħafna fiżjoterapist bravi ħafna. Naħseb kieku nara dal-feċur nkun fiżjoterapist jien nagħti bil-fors għax nifhem kemm tibdel il-ħajja ta' bniedem letteralment. Ħan saqsik ħaġa issa xi ħaġa fuq dan il-feċur li jiena waħd ma rrealizzajtix meta konti qiegħed hemm. Id-daħka Incredibli. Ta' dal persuna li da ma jimxix. Laqqas biex jikkomunika ma' taf kif bida jagħmel su jgħajjat. Ħoss minn ħalqu. Però id-daħka kienet xi ħaġa. Incredibli. Għax diki l-imħabba qiegħda hemm. Issa aħna b'imħabba wkoll irridu ninaqdu mal-imħabba ta' Fader Joaquin u mal-kers tiegħu u fl-imkien
we make sure li dat-tfal ma jibqawx ibatu, jew dal-ġuventura xemm minnhom li mxur, ma mhux m'aħniex se nsalvawhom u nagħmlu miraklu, aħna m'aħniex ġesu, mirakli ma nagħmlux. Imma tgħinhom, tgħinhom, għax kif qatt qabel, x'jinra l-wiċer beża li ħanaħduh. Ara kemm jaf li hu maħbub hemmhekk. Ekku. Kemm jaf li hu ma jridx jitlaq minn hemmhekk. U l-ħarsa li kellu lejn il-kerer li tieħu ħsiebu kienet xi ħaġa. Jsib tal-mama tiegħu. Saqsejta inti infatti. Saqsejta tien inti l-mama tiegħu għax beda jħares lejha bimħabba inkredibbli ġifieri aħna naħseb kulħadd jixtieq li jkollu tifel ħares leh b'dik l-imħabba. U hu hekk ħares leha. La semmejna l-imħabba, la semmejna anki d-daħka ta' dawn it-tfal, il-ferħ li għandhom warajja għandi pittura. U proprju ġibta għax it-tfal jgħat tissinifika l-imħabba it-tfal, il-ferħ li għandhom da t-tfal. Dawn huma t-tfal, ovvjament, ġibniha mill-Luganda magħna wkoll din u bħala għandna oħrajn qegħdin esposti l-missju biex ikunu jistgħu jinbigħu, però għalija ġibta għax fiha sinifikat. Hemm tliet tfal b'daħka ferħanin, però għandhom xi ħaġa f'idejhom li huma t-tiġiġ. Li jiena tfakkarni li meta morna ż-Zambja u bdejna nsaqsu tfal xi jixtiequ għall-miliet, kien hemm min qalilna jiena rrid t-tiġiġa. Għax it-tiġira tfisser għalihom li ħajħu l-bajda kuljum, ħajkollu xi ħaġa xiekol. Ekku speċi għalhekk ġibta biex. Issemmi ż-Zambja. Waħda mill-affarijiet li impressjonatni kien illi konna qegħdin bis-saħħa tal-Maltin ngħinu ġo post u din il-familja li ma kellix letteralment fejn toqgħod il-missjo bnew la dar u jħassra kull ma kellhom tiġiġra li tihom il-bajt. U rridu jtu għalina bħala ringrazzjament. U ma tadilomx minn moħħom l-ajruplan u għek daw. Pero minn rridu jtu għalilek. Lili. Of all people. Nara nġeja bit-tiġiġa Malta. Imma ġifiri, u ma jippruvaw. U ma dik għandi, kienu l-esti jahasra li jgħodu bil-ġuhuma biex jgħatu għalilna. Ġdaw mu miex nis li ma taf kif ma jippruvawx. Da ma nis li vera jippruvaw imma s-sitwazzjoni hija wisq diffiċli. Kemm ili naħdem il-missjo jiena u nagħmlu daw u nippruvaw nintaqgħu man-nies, nitkellmu man-nies, nifhmu. Il-proġetti kollha li għamilna u din nieħu pjaċir ngħidha. Il-proġetti kollha li missjo għamlet, 5% ta' kemm jiswa l-proġett, jiġifieri biex nagħti eżempju jekk il-proġett jiswa 100 euro, 5 euro, jeraw kif jagħmlu. U joħorġuha il-komunità li ħaj jibbenefikaw minna, jew il-parroċċa, jew il-komunità, huma minn huma jew l-aqda, eċċetera, biex huma jikkontribwixxu xi ħaġa lej dak il-proġett. U ja sabiha x'anku ma jħassuhom iktar parti minna u ma mhuwiex qegħdin il-ftit li għandi tajt biex inkun parti minna x'huma jridu jagħtu. M'għandix dubju, huma għandhom imħabba kbira. Jiena l-imħabba li rajt. Lejn il-proxmu, ġifir lejn il-komunità, l-imħabba li hemm bejniethom, ġifieri minn m'għandux jaqsam ma' minn għandu, hemmhekk rajta ċara daqs il-kristall ġifieri sal-ġunata tal-lum. Jien kont ħansaqsik din ħames esperjenza tiegħek fil-missjoni li morna f'Jannar li għadda. Aħna morna f'Jannar biex anke nkunu nistgħu naraw proġetti ġodda li ħanagħmlu, nġibu anke il-proġetti xi proġetti li għamilna biex nkunu nistgħu norwhomkom. Ħalli intom tkunu tafu l-flus li qed tagħtu proprju waqt il-maratona. Għallimma proġetti u x-proġetti għamilna bihom. Jien dejjem ngħid, jiena ngħid abbuċċi minn quddiem din, jiena ma naħdimx mal-missjo, imma jiena nħossni parti mill-missjo għax il-missjo nafdhom bajnija magħluqa. Għax rajthom il-proġetti, għax rajt fejn qed imorru l-flus tal-Maltin, naf qegħdin imorru f'postijiet li verament jeżistu li verament qed jagħmlu ġid kbir mad-dinja kollha. U ifhimni tkun naqra prawd ukoll din naqra ta' Malta, taf kif tmur ġo l-Uganda. U tara, sptar? Sptar? Issa m'għandhomx kollox imma għandhom sptar. Inkredibbli. Mela, la semmejtu għandna feature fuq dak l-isptar. Dawa sptar li 10 snin ilu il-kamra li kien hemm qas nista' niddiskrivija, ma ħanejtikom biex tifhmuha immaġinaw stable aw stalla ta' żwiemel. Hekk kienet, però missju Awstralja sabithom u ridet tgħinhom u bdiet taħdem fuq dal-proġett u llum għandhom sptar. Il-Maltin ikkontribwew ukoll. Però l-isptar għamilni għamluh l-Awstralja flimkien ma' Missjo Malta.
illum għandhom abbulanza wkoll. L-abbulanza x'iex trajnija. Il-Maltin ħadmu biex jixru parti mill-abbulanza. Erba' snin ilu ġbarna għax kienu qed imutu ħafna nisa u trabi. Għax dawn meta jkun wasallhom il-mument tal-ħlas jaqbdu l-mutur. Jimxu u jridu jimxu massatejja u tliet sigħat bil-mixi jew inkella forsi nofsija tliet kwarti bil-mutur, ma mhux fit-toroq bħal tagħna. Fart mimlija issa kieħed ġowiet. Allura ħafna drabi kienu jitilfu t-tarbija fil-ġuf u ġieli jintilfu anke l-ommijiet. Allura għandhom però fadallhom. Ħa naraw il-feature tal-isptar la semmejna. L-isptar nkun nistgħu nitkellmu anke fuq. Permezz tagħkom tad-donazzjonijiet li qed tagħtu, għamilna tal-isptar. Sister Maria Goretti tieħu ħsieb dan l-isptar li fih imorru ħafna nisa iweldu. I sent Luke. We have different programs. We have a program of outpatients. We have a section of inpatients. There's another program of vaccination. Mothers come with their babies and immunize right from day one. Sfortunatament għandha cancer. U għamlet żmien sptar, għamlet żmien kimo u hekk. I was taken through chemotherapy, which is horrible. But I thank God I'm still standing. Waqt li konna hemmhekk kien hemm ħafna ommijiet, jiġifieri kien ippakjat l-isptar, min biex iwellet, min biex jagħti l-vaccines il-babies. Kien hemm baby u omma mietet waqt li kienet titwellida. Baby Evelyn. Dil baby 24 ġurnata kull ma kella ma tagħt għajna magħha. Għart titħaqli men. Dil baby vera ħelwa miskina, żammejn hija naqra. Ġbed dil baby issa qiegħda bla omm. Kieku kien hemm dil-operating theater, kieku dil-mara salvat ħajjitha. I have a very big dream of an operating theater. Allura hemm bżonn li kollhom l-operating theater biex hekk għala xi ħaġa għandhom bżonn jagħmlu ċesarji, għandhom bżonn jagħmlu affarijiet oħra, dawn jistgħu jikkurawhom. So if we get an operating theater, I'm sure very many mothers will be saved and their babies. Ara kemm isalvaw nies jekk f'dan l-isptar ikollhom operating theater. Grazzi tal-eżempju. U hekk stajtu taraw diġa parti mill-flus li aħna ġbarna matul is-snin fejn marru. Flimkien, u nirringrazzja lill-Missju Awstralja li jagħmlu ħafna proġetti u aħna naħdmu ħafna magħhom. Insellmilhom anke minn hawn il-volontira kollha li hemm hemmhekk. Però meta morna hemm. Għax għandek żewġ sitwazzjonijiet kbar ħafna. Għandek il-Sister Maria Goretti illi għandha kanser, qed tmur il-kimo, tagħtuh il-kimo, qed tieħu l-kura. Fil-feature ma tidirx. Però meta bdejna niffilmjawha. Every now and then kienet poġġi bil-qiegħda għax ma kienitx tifla. Taqta' nifisa, imma il-kuraġġ li għandha biex taħdem. Niftakar qaltinna jien dement illi għadni ħajja nibqa' naħdem. Qalet imbagħad meta Ġesu jrid joħodni nieqaf. Qalet imma naħseb ħajħallili erba' tiegħi oħra biex. Biex tgħidlek il-verità meta wasalna hemm. I ma kienitx taf li ħammur, ċwe i kienet taf li ħammurru hemmhekk biex naraw il-proġett. Ma kienitx taf li jaħan saqsija jekk għandhomx bżonn xi ħaġa. U niftakar meta kienet qiegħda hemmhekk fejn rajnija titkellem fuq dak it-tara, ċwettilha isma'. Qed tilha inti hemm xi ħaġa li
speċi jissa għandkom l-isptar, l-est, bil-ambulanza, għaltinna u koll li blajnu natanni, eccetera, anki għanda issa impiegati fil-isptar, intqajna maħħom għadhom żgħar biex jgħinu fil-maternità, it-tabib regolari, il-check-ups, eccetera. Però għaltinna, meta saqsejtek għandhom bżonn xi ħaġa, issa b'dieqa għaltin nisma' xorta għadna nsofru imwiet. Kem tal-mothers. Palma, rajna f'dan il-feature. Tal-nisa u tal-trabi. U jena saqsejt immal xiex, speċi jissa ħafna mela. U semmitinna żewġ affarijiet. Semmitinna l-operating theater. Għaltinna ċaħna l-kamra għanna. Imma manna xejfija, vojta. Kamra, vojta. Allura jekk ikun hemm bżonn emerġenza, irridu naqbdu l-ambulanza u mmurru xi sagħtej il-bogħod fl-eqreb sptar imma sakemm naslu. It will be too late. U għaltinna mbagħad. It-trabi dawk li jitwildu premature, jitwildu qabel, għandna problema oħra. Inkubatura għandna. Imma ħabba l-problema tad-dawl ma nistgħux nużawh. Aġa baby jekk ikun fil-kubatur imur id-dawl. Daqshekk, imut f'minuti, ftit minuti jmut. Allura għaltina ma nistgħux nużawh. Għaltina allura xorta għandna daw is-sitwazzjonijiet għalkemm għamilna improvements u qed insalvaw ħajjiet, xorta baqa' għandna ammont ta' nies li nitilfuhom regolari. Allura dak il-ħin. Fil-każ ta' dilhom. Li għadna kif rajna. Eżatt. Li għiex maħat tifla tares leja. Helwa jek tajt u taf li għoma mietat ma twelit. Ettejx ma nanna, morna għandhom. Morna għandhom, eżatt. Għas nista nispiega fi xiexu. Għas nista, għas tajna nifirmi għu, jina għat ma rajt kondizjoni jiddaqseg gravi. Għat, inkredibli. Di jettejx ma nanna. L-imskan nanna għasanda xtikoli, għasanda bil-kem fej toqot. U kieku kienem dal-operating l-apparat għanajdu għek. Ma kienix tmut l-om. Kieku, u ma tmutx l-om, tfisser il-baby tista tħu breastfeeding. Ma ġek? Ġifi kollox, jorbot ma kollox din il-ħagġa. Fatti, jett semmi l-breastfeeding, għana u koll il-support jajna, u għankunu għanki insemmuħ kull sena. Permezz tal-ħalib, il-Zambia, il-blessing. Ġifi da b'40 euro, 50 euro, inti tkun tista issalva persuna milli tilef l-ommu għal ma jistax ikollu l-breastfeeding biex ikollu ħalib normali, ġifi bħal ħadd ieħor. Blessing, ovvjament speċjali ħafna għalija. Intqajna miegħu iż-Zambia u kien. Baby, baby, qed imut. Skanetru. Jien rajtu skanetru, impressjonani għadu f'moħħi kif kien. Għadu f'moħħi. U l-lum insomma nisponsorjaw, għax mbagħad la taqbad ma' xejn. Inna se nisponsorjaw. Ngħidu l-tifeltar, għana m'għandix minn żewġin, ovvjament, jien u Robert m'għandix għed flimkien. Imma xorta ngħidu l-tifeltar għax rajnieh fl-ewwel sekonda rajnieh flimkien. Illum meta għaliex missjo meta tadotta tfal, inti taf iktar minni, jibatulek ir-ritratti kif sejjer u nara dat-tifel. Għandu xi seven issa. Seven. Imma hekk ta' jidher b'saħħtu. Fatti inti qed li, da ma naħsibx li hu l-istess. Hekk għatlek da l-istess wieħed ma dof, da x'iex sar tipo. Imma inti f'dal-każ, okej, jiena kelli xorti nintaqa' miegħu ma tistax tintaqa' ma' kull tifel jew tifla li tisponsorja. Imma inti tara d-differenza bejn l-ewwel ritratt u tlessin wara pereżempju, tibda tgħid possibbli dan it-tifel. Li kienet imut. Dan it-tifel ara kemm kien fortunat ukoll. Fl-iżvintura. Il-ħaqni eżatt. Fl-iżvintura kien hemm il-fortuna li kellna mmorru hemm dakinhar. Għax kieku dat-tifel, erba' tim wara kien ħaj. Kien imut. U diġra tinna Rob. M'għandniex il-filmat hawn? Nhar is-Sibt. Nhar is-Sibt ha. Ħanuruh il-filmat ħajjidher. Ma nafx nistax nirrakkonta. Nistgħu nirrakkontaw l-istorja fl-istess ftar infatti fl-istess ftar. L-ewwel tarbija li rajna. Meta dħalna fil-word kien hemm dil-mara bit-tarbija f'idejha. Jiena qasem ngħid li hemm tarbija, għax tant kienet imgeżwa. Li qatt madof. Di twildet qabel ukoll. U niftakar saqsejniha jekk nistgħux naraw il-baby. U rajnieh kien miskin vera żgħir u jidher il-li. Barra li kien skaniet, barra li kien jidher li twilet qabel, kien żgħir ħafna. Kellu mal-ewwel bi-problemi, ma setgħux ipoġġ daw wieħed mill-babies, ma setgħux ipoġġ fl-inkubatur. Dak kieku kien hemm l-inkubatur,
Biex tajab nejdu li dan għallunna mbagħad la konna dem kien għadu kif twielet tajni ħisem u semmejnih George. Eżatt. U għednilhom issa meta mmorru Malta. Da kella kellna unur kbir. Mela hemmhekk ġeneralment jekk jitwieled tifel isemmih ir-raġel. Ir-raġel, ekku. Ir-raġel tant kienu jgħodu l-bot li kien għadu sakemm sar jaf dawn m'għandhomx mobiles. Sakemm sar jaf li l-mara twellet u tinsiex idhom ma jistax jitlaq irid jibqa' jaħdem ukoll. Kien sejjer biex jaraħ. Dan biġi, l-om vera ġeneruż, għaltinna ektri, għadni la xismu, għaltinna għatmandu xisem, imma raġel zgur muħajċe jek jissamu hintom, u inti għazilt li sem George paralewel għaddis. Paralewel għaddis ma San George preka. Samajni George, u għahna, ovvjament, bokka kbira b'dat tifel, u għedni għal li nejnuħ kem nistaw. U għedni għal li ħanaraw senamlu l-Maltin kif ħajaraw, zgur ħajxu l-inkubatur, ecc. Li ġara kien li sakemm ġejna lura. Ekku. Angela li ħad tkun magħna fuq waqt il-maratona. Fil-fatt miskin George li ħamiet. Iva. Il-papa tiegħu kien laqas raħ. U jiddispjaċik għax tgħid kieku kont hemmhekk ftit qabel u l-ħaqna minnha l-inkubatur da tifel, mhux l-inkubatur. Id-dawl il-dawl l-inkubatur. Kieku salvajnieh, salvajnieh. U għandek l-istorja ta' blessing li tarah b'saħħtu. U l-istorja ta' George li miet. Li miet. U bħalhom hemm oħrajn. Hemm wis. Propju għalhekk hawn daw il-filmati u għalhekk qegħdin hawn biex nispjegawkom ħalli intom tkunu tistgħu tifhmu is-sofferenza u d-batija li għaddu minnha. Mhux biss l-om u l-missier li tilfu tifhem, imma anke bħal Sister Goretti u bħal nies li jaħdmu hemm li jafu li setgħu jagħmlu xi ħaġa għax ngħidu kif inhi nurse jew tabib jgħid hemm biex jifruha jsalvaw wild, jipprova jsalvaw. U meta jitilfu daw in-nies u jafu li setgħu jagħmlu xi ħaġa imma m'għandhomx il-mezzi biex jagħmluha, hemmhekk lafsa ta' qalb hija kbira. U meta tara, il-Sister Maria Goretti b'dik it-tbatija qed tgħaddi minn kanser, qed tmud il-mara, jagħna jgħidu kif inhi, jalla jsir miraklu. Imma itaf li jtmut, fil-fatt tajdinna, naħseb għandi 4 oħra ħajja. Għattuhu l-kimu, għattamela, tibda tajtima dil-mara li jadbati daqsek. U tamel da kollu, mandiċ għalfej tamela, mandiċ għalfej tamela, di għandaret, taħħa miex zaħira, setat marret irtirat u għadet, u tibqa jem, tibda tajtu jina, ma natiċ, 25 euro. Mux semmurem namel dak li jattamel, il-sister, għas jina kapaċi namela, għax il-sofferenzi u magbar. Imma l-inqas mill-ftit li għandi hija ngħin, għax jekk ikun hemm mitru, immaġina mitru jagħtu 25 euro, mhux is-solar panels u l-teater tagħmilhom. Ara kemm qed issal din jiena nagħmel ħafna maratoni u kollha huma l-qalbi ħafna. Però l-missjoni veru meta ngħidu qed issalva persuna. Qed ġifieri bis-serjetà, ġifieri jekk ma bħal dal-baby, konna tard. U dik hija rigret li ħatibqa' li għal ħajti kollha. Għax konna tard nibda ngħid imma kieku morna ġimgħtej qabel. Imma kieku twieled ġimgħtej wara kif suppost kellu jitwieled. Għax twieled xahar qabel. U tweġġa' allura ngħid imma ser nagħmel xi ħaġa ħalli ma jkunx hemm jekk jista' jkun ħafna għax ħajkun hemm, imma ħafna oħrajn bħalu, inti hemm hekk salva persuna f'ħajtek tkun għamilt il-ġid kollu tad-dinja. Kif qed taraw? Hemm in-numri tat-telefon fuq il-screen tagħkom, dawk huma n-numri li tistgħu iċċemplu biex tagħtu donazzjonijiet. Semmejna ħafna f'fajt, tistgħu tgħinu fl-sponsors tat-tfal, fl-edukazzjoni, semmit ftit ilu il-blessing li llum il-ġurnata wkoll qed jiġi sponsorjat l-edukazzjoni tiegħu b'150 euro. Tista' ċempel il-pledge line titkommetti 150 euro għal sena jew inkella għal 10 snin sakemm jalqu 16-il sena biex inti tkun qed tagħti opportunità lil tifel jew tifla fl-Asja, fl-Indja, fl-Afrika u f'postijiet oħra l-edukazzjoni. Kif ukoll qed niġbru wkoll għal dan l-isptar. Daw wieħed mill-proġetti li ħankunu qegħdin niġbru, forsi hemm xi kumpanija interessata. Min jaf. Imma għax inti tant għaddejna minn esperjenzi flimkien bisaħ tal-missjoni. Nista' nisemmu l-istorja tal-Orella. Esm tħa tgħidli meta waqgħet. Meta waqgħet tibqa' niftakar għalhomri imma dik għadħaqt biex tkun taf, sorry, u għandna l-istorja tal-Orella. Għandna ritratti to prove it. M'għandniex il-feature hawnhekk imma se norom ukoll. Imma għandna kellna din il-persuna fotografer bravissima Lorella Mana li kienet qed tagħmel xogħol inkredibbli.
U fl-ewwel ġurnata. Fl-ewwel ġurnata aħna morna orfanot Rofju nintaqgħu mat-tfal u di Lorella ħadet grazzja bħalma jiġu dejjem inti mingħajr ma tiġi. Ikollok xi tifel jew tifla dejjem imma dejjem tiġri li taqbad miegħek jew li tibża minnek. Tkun hemm mitri bħalma kien. Jiena naf kif dejjem jibżgħu minn le le kien hemm minn. Ma di proprju f'dal-istess post. Beżgħet minni waħda żgħira. Waħda minnhom vera. U di Lorella qabdet ma' dit-tifla tant illi ħadet ir-ritratti magħha ma tafx min hi ġast tifla ħelwa. Intertat li dittifla kella libsa safra. Minn daw li jiddubbaw, ovvjament. U aħna tlaqna minn hemm. Tkellimna magħhom. U bqajna nsemmu dittifla tal-libsa safra kemm kienet sweet ma' Lorella. Xi erba' tim wara konna din fil-vannu Lorella qaltinna jienu l-mama tiegħi nisponsor jew tifla mal-missjon u inti qed tilha fej. U di qalet lanqas jiena ċerta minn fejna fli mill-Afrika. U semmit li post. U semmit post. Li jiena żgur naf li m'għandniex tfal. Eżatt. Minn hemmhekk qed tilhem isma'. Qed tilha inti żgur magħna. Qalt li le żgur żgur magħkom għax għamilna meta konna l-maratona. U ċemplet il-mama tagħha. Le, u qed tilha hemm inti żgur. Li mhux mill-Luganda, għax aħna Maltaw, il-Maltin jisponsorjaw. Jew iż-Zambja, jew Luganda, mill-Afrika, jew it-Tanzanija. U terġa' Tanzanija lejt mis-sena l-oħra. Qed tilha żgur li mhux mill-Luganda, qed tilha jiena għandi naħseb li mill-Luganda. Jiena, għax qalt li le miż-Zambja żgur li le. Batet il-mama tagħha u qaltilha li fil-fatt din it-tfla hija mill-Luganda u jisima isem partikolari. Insejt isimha. U x'inqalet isimha? Ta' qattilha żomm. Dik it-tifla mhux dik. Intervistajnija. Eżatt, mhux dik tal-libsa safrawx. U inti għad, dawk nisponsorjaw il-Malti. Dawk kollha nisponsorjaw. U nċertat kienet l-istess tifla. Li ħadet grazzja magħha. Li ħadet grazzja magħha ra naqra ta' xi kultant tibda titimma kombinazzjoni impossibbli kumina. Li ħadet grazzja magħha Lorella kienet it-tifla li mingħajr ma taf qed tgħix din it-tifla bis-saħħa taħħa u tal-mama taħħa. Kienet ċaġa sabiħa. U kienet ċaġa emozjonanti. Ovvjament, tant morna l-ura. Tant l-irranġajna biex immorru l-ura. Irranġajna biex qabel ma morru l-airport immorru l-ura. Biex tara. Infatti ġabu jela, ma tuqqoċ fl-orfanotrofju. Xi kultant joħdu għand it-tsijiet tagħha l-bot. U ġabuha. Ġabuha. Għax kien il-weekend. Għassa ta' temmen. Għax kien il-weekend. U għax ukoll, għax, ara, xi kultant, ikollok affarijiet rajt imma veru qed jiġri hemmhekk. Ma taqbadx internet. Min imkien. Vekku. Min imkien. U dak il-ħin li Lorella marret fejn it-tifla taqbad ftit internet. Biżejjed biex iċċempel bil-video lil-mama tagħha u l-mama tagħha tkun tista' tkellem il dit-tifla li huma din jisponsorjaw. U t-tifla bdit-tifla laqgħa ta' maħuta u kienet emozjonanti għax laqas temmen u mill-Uganda kollha. Huma esperjenzi li inti qed imma da vera li qed jiġru. Ħanejlek Angie, jiena insaqsija mhux biss meta nkun l-Uganda, imma anke meta nkun waqt il-maratona, waqt il-ġurnata missjonarja, waqt li qed nagħmlu xi attività ta' ġbir, nibda ngħid imma da vera qed jiġri. Daw in-nies vera qed iċemplu. Għax qed speċi xkun ta' laqas nibda nemmen. Il-providenza tant hija kbira. Għax xi kultant laqas jien maħobx nitkellem fuq il-taf. Maħobx nitkellem fuq kemm ħanġbru, kemm ġbir, għax jiena naf li l-poplu kull darba li aħna għamilnilhom il-Maltin kull darba li għamilna appell dejjem tagħna. Dejjem tagħna. Dejjem kienu ġenerużi mal-missjo, dejjem kienu hemmhekk għalina kull sena l-proġetti li rridu nagħmlu dejjem għamilnihom. Imma waħda mill-affarijiet hekk nibqa' ngħid dejjem timpressjonani dil-ħaġa li nibda ngħid imma vera jiġru dawn l-affarijiet, vera jiġru dawn l-affarijiet. M'għandix dubju li jiġru u jiġru apposta biex aħna nkunu konxji li daw l-affarijiet isiru. Ma inkredibbli ċertu affarijiet qas jitwemmnu. Dina ma stajtx nemmen, għax l-Ugandi hija kbira. U proprju morna fuq dik it-tifla, ħadd il-grazzja magħha, intervistajnija, ma nafux għaj xinu jiġru. Kollha jsu kellna xi tifla magħna jew tifel magħna li jsu jkun ħadd grazzja magħha. Le, mhux barra inti ntiqbad ma' tifla ħanajdu daqsxejn xi ħaġa fani sewwa. U jien tiqbad ma' tifla ħelwa ta' vera din. L-iżgħar tifla kien. L-iżgħar tifla naħseb kellha xi sena nos. U da soft toy imma ġifieri qed ngħidlek m'ant Robert ma rridux, Robert beżgħat minnu twerwret kif tara lil Robert tibki u qed appointment. Għax tipprova, Rob.
tibqax tipprova, di tifla m'għadix grazzja miegħek u Robert jibqa' jipprova. Però għandi ritratti maħalle għax għandi ritratti sbieħ maħalek bihem. Fl-aħħar qatlu ara ħa nipprova nerfa' ħajjina. Miegħu tibki wkoll. Di tifla miegħek ma bkitx. Ma bkitx. Allura ħa sejtni naqra. M'hemmx tagħmel. Tajjeb, imma mbagħad kien hemm ovvjament uħud. L-ewwel esperjenzi lagħet nerġgħu nsemmu l-orfanotrofju nixtieq nerġa' mmur lura biex naraw feature ieħor tal-orfanotrofju. Wieħed mill-feature mill-aħħar żewġ features li għandna li għamilna ma' Brother Joaquin fejn hemmhekk ara qed nurukom dal-feature għax huma features li lilna missewna. U permezz ta' dal-features nixtiequ nurukom l-emozzjoni li aħna ħassejna dak il-ħin. Biex intom tkunu hekk iskom qegħdin magħna hemm u tridu tagħmlu xi ħaġa biex tgħinuhom il-daw iż-żgħażagħ għax żgħażagħ kienu. Daw uħut minnhom laqas jimma niflaħom ta' tan dom. Jien dak li jien bdejt ngħid imma jiena fis-sens mhux ma nixtieqx inkun miljonarja biex nagħmel ċarku ħadd ixtieq ikun miljonarju, imma qatt ma ngħid mhix bżonn li għandi li rrid insir minn. Ma dak intu tgħid aħjar kont miljonarja x'kien ikun aqbad u nagħmilha. X'in ġejt lura bdejt ngħid imma jien kif m'inhiex sinjura ħafna u taqbad u tagħmilha l-ħaġa. Imma mbagħad għandek xi ħaġa oħra. Kemm jiżbaħ meta tara ħafna nies Maltin u Awċin li jingħaqdu u dik imbagħad kif kien nagħmilha waħdi. Biex jagħmlu xi ħaġa. Ma nistax għax kif kien nagħmilha, ma kif kien nagħmilha waħdi qed nagħmilha waħdi. Imma meta għandek nazzjon li qed tingħaqad biex dik hija wisq sabiħ. Jiena nixtieqkom meta naraw il-feature dejjem araw fil-background xi jkun għaddej. Daw il-features ta' din ta' dal orfanotrofju li morna fil-background xi ħadd iddeċida li jagħmel il-mużika il-ħin kollu. Sa jiena emnuni. Mhux ma toġobniex il-mużika, imma meta nkunu qegħdin f'daw is-sitwazzjonijiet mużika għolja, rikun irridu nitkellmu. Però il-ferħ li ħassejt b'dik il-mużika għolja u dawn it-tfal kollha, ħafna minnhom bil-qeda mal-arti u bil-qeda fuq siġġu għax ma jimxux, qed jippruvaw jisfnu. U l-ferħ it-tiċrita ta' ħalqhom kienet xi ħaġa li ma jistax niddiskrivija, ma araw il-feature għax fil-feature fil-background every now and then jidhru daw l-emozzjonijiet. Ħa naraw il-feature flimkien. Morna f'post fejn għalina l-Maltin huwa għall-qalbna ħafna kieku kien Malta. Id-dar tal-Providenza aħna kulħadd jafa. Hemm il fuq minn 100 persuna jgħixu ġo fiha din id-dar. Robert emozzjona ruħu ħafna. Di kienet l-iktar esperjenza diffiċli għalija. Assis għalinna ġieli jiftaħ il-kanċellu jisib li xaħat. Jo ġieli xaħat tiċempillu jajdu isma f'dak it-tali post li kun jennaf xi sijasi għaw nofs il-bot biex imurru għalih. Hemm xaħat mitluq waħdu, persuna b'disabilità li manda l-ħat u qed tmut. U dawn l-assisin imorru jiġbruhom u jidaħluhom f'dan il-post. Andrew għandu 7 snin, dan kien abbandonat wara l-kanċell ta' din id-dar. L-ġenituri tiegħu ħallew hemmhekk biex ovvjament isibu Brother Joaquin. Brother Joaquin sabu u ta' ħisem semmi Andrew u ilu jgħix hemmhekk minn meta kien baby. Daw m'għandhomx familja, m'għandhomx min jieħu ħsiebhom. Allura din hija home fej iżommuhom fej jieħdu ħsiebhom, rajn uħud minnhom li laqas jistgħu jiċċaqalqu minn fuq is-sodda, assolutament, laqas jistgħu jikkomunikaw. Iltqajna ma' tifel ieħor gustuż ħafna kirabu. Paralizzat ma jistax jiċċaqlaq għalinna Brother Joaquin illi sabuh ġo toilet kien għadu żgħir. Il-ħarsa f'għajnejhom mal-ħadid tas-sodda għandi ġixri tratti partikolari. Ta' tfajjel qed iħarisli minn ġol ħadid tas-sodda. Wa
jistgħu jagħmlu xejn, ma jistgħu jagħmlu xejn. Ħafna minnhom laqas jitkellmu, ma jistgħux jgħidulek xi jridu. Dil-home kienet l-iktar parti jibsa, mitrib kollu, għalija nħoss. Tant rajt batija ma fl-istess ħin d-bissima fuq iċċhom illi bdejt ġaluni nħossni. Napprezza anka l-fatt li qed nieħu n-nifs. Anka l-fatt li fil-għodu nista' niżel saqajja mis-sodda nqum u nimxi s'isfel. Għax dawn ma jistgħux. Assolutament. Uħud minn dawn għadhom bla wheelchair. Ċempel għax inti tista' tgħinhom. Huwa stajtu taraw feature ieħor fuq dan l-orfanotrofju fejn kif stajtu taraw hemm esperjenzi varji ta' nies mitluqin fit-toilet, sibuhom fit-toilet, mitluq wara l-bieb, mitluqin daw jekk ma jmurx jiġborhom Brother Joaquin jew xi waħda mill-carers, isibuhom daw ħajmutu. Imutu ftit wara bil-ġuħ, mitluqin hemm, ma jagħti ħadd kasom. Daw is-sena wara kellna esperjenza tal-lebruzi l-istess. Jitilquhom in the middle of nowhere u jekk ma jiġbruhomx is-sorijiet imutu. Biex inkunu fair, huma ma jitilquhomx għax huma nies kattivi. Le, le, rridu nispjegaw għadi ukoll leħ, u tajjeb nispjegaw. Jitilquhom. All right, li titlaq baby f'toilet, forsi għandek mental issues, ġifieri hemm problemi oħra, għaliex bħal kull postor fid-dinja hemm ħafna problemi mentali. Għax inti ma titluqx ġo toilet. U f'dawn il-postijiet m'għandix dubju li hemm ħafna iktar, ħafna sitwazzjoni li hija. Bil-fors, bil-fors. Biex l-esem il-ħaġa mentali xi kultant nibdew ngħidu u spjegatili Angela di li ħad tkun magħna. Li bdejt nidlem m'għaliex daw l-irġiel qegħdin hawn mitluqin ma jmorrux jaħdmu. Għalli dawk ħafna minnhom jew m'għandhom xogħol, jew għandhom mental issues. Imħabba li ma jistgħux jew isibu xogħol jew m'għandhom x'jieklu, għalli allura jinġabru flimkien. Hija xi ħaġa kbira, U inti mela diġà bħall-esperjenza jien anke f'postijiet oħra, xi kultant jaraw nies bojot. Jgħidulna mużungu. Hija kelma li inti tajt għal persuna abjad. U min għalihom jaħassa, tinsiex dawn mhux qed nitkellmu fuq nies li fis-soċjetà huma integrati ħafna. Għandhom it-tribujiet tagħhom. U għalihom mela daw għandhom il-flus biex ġawaw minn daqshekk il-bogħod diġà għandhom allura jibdew ittuk it-tfal tagħhom. Mhux għax iridu jeħilsu mit-tfal tagħhom, imma tant iħobbuhom li jtuhom lok biex ikollhom ħajja ħjar. Ara naqra xi mħabba. Iż-żambja inti taf ġiet tina dik it-tarbija sabiħa żgħira healthy. Issa immaġinak għandek tarbija. Diġà m'għandekx biex tgħix int jew tgħin it-tarbija biex tgħix. U għandu disabilità. X'tagħmel? Għalhekk ħallu wara. Nibda ngħid kieku jien qiegħda f'dik is-sitwazzjoni. Issa jiena inti taf, iffissata fuq it-tifel tiegħi. Għandu 25 sena u xi kultant nisma' ħisu għandu sena. Ħażin ħafna ma nżomm naf li niffittaħ. Imma kieku jien qiegħda t-tifel li tant jien iffissata fuq u alla ħares qatt kont f'dik is-sitwazzjoni li m'għandix x'inti ħiekol. U għalla res qatt għandu diżabilità. Mhux ovvja li ħanipprova neħdu għand il-fader u ngħidu ħudu int. Mhux għax ma nħobbux imma x'tant inħobbu li aħjar ikun ma x'għattuħar biex ikollu ħajja. Dik hija sitwazzjoni tant diffiċli, tant li inti li mħabba hija enormi. Għax ħafna jgħidu ramewhom, le mhux ramewhom. Pruvaw it huwa mħajja hemm differenza kbira. Id-differenza. Allura rridu ngħinu mbagħad aħna. Biex inkompli ma dali qed tgħid int NG. Id-differenza spjega. Infatti il-qassis il-Brother Joaquin fl-ebda ħin ma qal xi ħaġa negattiva fuq il-ġenituri tat-tfal li ħallhom. Lu dejjem qal iħalluhomna għax huma ma jistgħux jieħdu ħsiebhom. Iħalluhomna biex it-tfal aħna nieħduhom ħsiebhom. U qalilna wkoll li jagħmlu mezz. Jagħmlu mezz dija xi ħaġa interessanti. Għalina kolli li jagħmlu mezz li jekk ikunu jafu x'imkien il-ġenituri tagħhom, xi ħadd jiġi minnhom, xi ħadd eċċetera, jippruvaw f'xi ħinijiet
jihduhom mal-familja tagħhom, għax huma li jinteressom u li jkun mal-familja mhux ikun hemmhekk maqfu. Ġifri huma wkoll jippruvaw ilaqgħuhom mal-familji tagħhom man-nanna tagħhom jekk m'għandhomx il-ġenituri. Ġifri hija xi ħaġa li kif qed tgħid inti mhijiex xi ħaġa ta' kattiverja. Hija xi ħaġa ta' mħabba, issir mill-imħabba. U di ħajt il-verità ta' jiena nifhem min jaħsibha hekk, għaliex jiena qabel ma mort l-ewwel missjoni, konna daw jarmu tfal tagħhom. Possibbli. Jien niftakar żbalji li għamilt fl-ewwel missjoni tiegħi, ħalli nistaqsihom għal fejn jibqa' jkollok it-tfal. Għax kien qed tirrabjani. U bad jispjegawlek u tgħid u żomm naqra, żomm naqra, jien għandi żbal mhux huma. Fimt? Di tgħid għal fejn jibqa' jkollok it-tfal. Għax it-tfal ħajjejnu lill-familja biex ikollhom l-ikel. Aħna morna l-Uganda fl-aħjar żmien li stajna mmorru għalihom. Għaliex kien hemm ix-xita u allura hemm ħafna siġar, ħafna illi jtuhom il-frott. Banana, sweet banana. U l-avokado, infatti aħna ċassajna x'l-avokado hemmhekk taqba ta' taqba. Hawnhekk tfallini, ma insomma. Allura f'dan il-perjodu m'għandhomx il-ġuħ huma, imma daw jagħmlu lek xahar hekk, imbagħad dry. Taqa' fix-xita. Forsi tagħmel xahar ieħor tuħu minn dak il-frott, imbagħad m'għandekx ilma m'għandekx ikel. M'għandek xejn. So, kieku aħna morna l-Uganda f'April, apparti d-batija kollha li hemm, hemm d-batija kbira oħra tal-ikel. Tal-ikel. Għalhekk pereżempju il-boreholes, eżatt, il-boreholes huma importanti. U di oħra, isma tajb najdu li jistaw iċamplu minn issa jekk iridu sewa. L-in juma miftuħin u sa semmejna l-borehole, tajb najt l-sena l-oħra permezz tagħkom il-benefatturi għamilna kważi 25 borehole. Taf xi tfisser u strina? 25 borehole li tfisser, jekk għandek komunità mill-inqas ta' 100 persuna, mill-inqas għandek 25 komunità ta' mill-inqas 100 persuna li għandhom l-ilma. Issa ħna meta nagħmlu borehole. That is not life changing, ma nafx. Imma biex tajjeb nispjegaw li aħna nagħmlu borehole ma nagħmlux għal komunità waħda. Imma naraw il-komunitajiet fejedin, nipprovaw nagħmlu jekk jista' jkun lejn ċentru biex iktar minn komunità tibbenifika. U għamilna 25 minnhom u daw grazzi lilkom, ġifieri l-belfe euro. Eċemplu n-nies u jgħidu nejn rrid nagħmel borehole, kemm tiswa ngħidulhom bej wieħed u ieħor 1000 euro dejjem. Nagħmilha. Jien meta nisma' l-kelma nagħmilha, naqbes għax 1000 euro huma 1000 euro. Ħanu qed kifini. Ġifieri issa jkollna ħafna regolari waqt il-maratona matul is-sena. U huma l-iktar proġetti li nieħdu pjaċir nagħmlu għax qed nagħtu ilma nadif. U fil-maratona ħajkonna l-għana f'tnej laqas tliet features li ħankunu qed nagħmlu boreholes f'postijiet diversi fl-Uganda. Dawn ma tlieta minn ħafna oħrajn li nagħmlu matul din is-sena. Dawn joħossu taf xi xorbu inti robu. Isibu padil, li jana mus li probabli kollum fettat, u jixor, ma jkollum xisrin, għantim. Għabna tkun bilaċi, kollu xtiħu. Darba il-fil-fuħet mill-features edin jiġbru l-ilma minn fej katusa jaddi l-ilma, imma jaddi u koll id-dranaċ. Ġiviri, da, et jiġbru, ma nistawx naraw, mux le, ġiviri, il-feature jgħatem, ma ħataraw ħna r-sibt li ġej, u hemm daw iż-żewġ titfal li qed jippruvaw. Issa, waħda mill-ikta immaġina inti taqbad jerrican jew barmil tal-ħasil li fih 10 litri, ġifieri suwa jwedu 10 kilo żandek, imma għandek tnejn minnhom. Timxi bihom vojta, semmek korrajt, imma ħatimxi għal xi sija bihom vojta. Ħatinżel fejn din nixxija maħmuġa imma dak il-ma li hemm, ħatinżel timlihom u mbagħad titterġa' timxi lura dis-sija. Bżewġ tibramel ta' 10 kilo il-wieħed. Ok, sa ħafna drabi kollhom ġerrikeni jkunu itqal, jew iżommuhom fuq rashom jew f'idejhom, eċetera. Jiena meta kont hemm rajna żewġ titfal jagħmlu għadin il-ħaġa u tlabtom il-ġerrikan ħalli nitla bih it-tela li kienu qegħdin jitilgħu. Emnuni b'ġerrikan wieħed ma tlajċ iktar minn 70 metru. Jien bilkemm sajt nerfaħħa. Ħelibni. Jien bilkemm sajt nerfaħħa daqs kemm kienet ilha ħassajt nemmen. Żewġ titfal ta' 15 u 14-il sena bil-ġerrikans iridu jimxu għal siha sħiħa biex ikollhom forsi ftit ilma xi jieħdu. Meta nismagħha wkoll. U taf x'timpressjonak ukoll, għax ovvjament f'dik is-sħana ta' bdek klaċċ sewwa, ma jixorbux qabel ma jaslu d-dar. Xej. Biex jekk ikollhom tfal pereżempju iżar minnhom jagħtu lilhom l-ewwel, jekk il-mama għandha bżonn biex
Impressionanti, jo. Liċikudant laqqas bisti għaddunna memmoħna, ġifiri, infakkarkom li jattaraw il-program, differenza l-program Int Tamela, u propju nistax ikun isem aħjar minnek għal-program bħalmet namlu l-lum, Int Tamela, tamilom daw l-affarijiet li tinsemmu, ġili għawekka minna competitions waqt dan il-program, kompetizjoni aħna nsejħula, imma intu għom challenge il-parteċipanti li per eżempju jagħmlu din il-ħaġa li tnejlu ġorru l-ilma. Laħħa darba provajnija brota, taf inti r-roti kemm jintużaw hemmhekk. Mhi faċli xejn. Imma l-inqas inħaffulhom ftit il-proċess. Ġambi għamilta ġifieri ġarajt ilma fuq rasi biex niftehmu ta' mhux għal xi satejta għal xi 10 minuti urid nolli kollox għatajx kif qabżitli għax tant kint qil u nwaqqafu u nwaqqas waqgħu tikka mhix faċli. Imma ti semmejt Rob, int tagħmilha. Isem ta' darba, għara kemmi sabiħa, inti tagħmel l-missjoni. U biex tagħmel il-missjoni m'hemmx għalfej tmur għall-missjoni. Inti tista', inti ħatagħmilha l-missjoni nhar is-sibt li ġej jew issa billi inti tagħti donazzjoni u tkun qed tissalva ħajja. Kulħadd jista' jagħmilha. Ħajkonna proġetti varjaw minn proġetti ta' mediċina, bini ta' sptar, bini ta' skejjel ta' jeb ngħidu li bis-saħħa tagħkom is-sena l-oħra waqt il-maratona. Bdejna ż-żewġ proġetti tal-iskejjel, waħda fl-Etjopja, waħda fil-Pakistan ta' Sister Francis. U ta' Sister Ludgarda u għawek nishtiq insellem il-missjonarji kollha Maltin u għawċin li jemmemmek, nishtiq insellem mux li l-ombiss imma l-missjonarji kollha tal-pajizi li aħna ntqajna magħhom il-Fader Grifazio, Fader Vin, mux nsemmihom kollha x'tant intqajna ma' nies li huma dedikati biex jgħinu lil dawn in-nies. Tant hemm nies ta' qalbhom tajba li hekk li ma nistax ma neqafx, ma nistax nieqaf. Ma nsemmihomx biex intom tkomplu tgħinuna biex nagħmlu daw il-proġetti. Inti tqajt ma' ħafna magħhom ukoll, ġifieri mod speċjali ma' Fader Vincent li llum insellmulu kien magħna għal diversi maratoni, illum il-ġurnata f'Jannar li għadda għal grazzja tal-Alla ukoll issa sar isqof u qed jagħmel ħafna iktar ġid f'komunitajiet oħra fil-Malawi. Intqajna ma' ħafna minnhom dan nies. U l-ewwa tagħhom. L-ewwa tagħhom. Għax dawnu ma' għajna id-dwa kifini, dawnu ma' l-qaddisin. Dawnu ma' l-qaddisin li għatjeġu bħalissa. Għetna qorbu lej l-axħar, Enġi, għetna qorbu lej l-axħar, inti bħala persuna issa li jena nqisek inti għet ma' l-missġu tħossokkom daħafna kważi kważi. Waħda, jena ngħid li inti kważi impjegata tagħna, ġifieri taħdem magħna. Volontira full-time. Jena bippjaċir. Anzi, sabiħ li l-missju aċċettawni fil-familja tagħhom. Qegħdin f'dan il-programm, wasalna lejn l-aħħar biex nagħlqu int tagħmilha. Hekk hu kollok hekk. Issemmi xi ħaġa biex tikkonvinċi. Mhux tek m'għandix dubju hemm in-nies kollha konvinti li jgħinuna, imma biex ittihom kuraġġ jagħmlu dak il-pass one. Jekk għadhom xed jaħsbu biex imorru l-missjoni xan tihom il-kuraġġ inti. U tu jekk ma jixtawx imorru x'jistgħu jagħmlu. Ara, nista' nirrakkonta miljon storja biex nista' nagħmel. Ma rakkontajt storja li ħanerġa' ngħidha. Meta ntqajna ma' Blessing li kienet imut u kull mariet 40 euro. Illum għandu 7 snin u meta nara ritratt tiegħu huwa wieħed mill-ikbar. Selfishly, I'm selfish. Huwa wieħed mill-iktar pjaċiri inkredibli li jkolli f'ħajti għax naf li jien x'imkien moħrajn b'40 euro salvajna tifel li għandu futur u li forsi l quddiem jikber u jisalva nies oħra u jagħmel nisperaw u li. So il-ferħ li tħoss huwa inkredibbli. Huma jkunu ferħanin għax bdiltilhom ħajjithom u salvajthom għandhom ħajja imma inti tħossok tajjeb ukoll. Inti tmur torqot u tajt. Jien imur norqot u tajt minn jaf kif inhu Blessing. Kuljum. U di kulħadd jista' jħossha, mhux għax jagħmel ħaġa speċjali, għax kulħadd jista' jagħmilha. Kulħadd. Grazzi Enġi li kont magħna, wasalna biex nagħlqu dan il-programm infakkarkom missjo l-maratona li nagħmlu kull sena propju f'Marzu, did-darba ħadkun jumi oħra, id-disa ta' Marzu, bej il-11 ta' filgħodu u l-11 ta' flaxija. Ħankunu għedin għal-maġġor parti tal-ħin ukoll fuq Net Television u fuq stazzjonijiet oħra. Hemmhekk ħankunu qed nagħtukom iktar informazzjoni minn din issija li għamilna flimkien illum, imma ħankunu wkoll qed norukom iktar proġetti u ħanintaqgħu ma' ħafna iktar nies, ħanintaqgħu mal-volontiera ta' missjo, ħanintaqgħu mal-impjegati ta' missjo, ħanintaqgħu ma' Fader Victor li huwa d-direttur ta' missjo. Għall-ewwel darba ħajkonna tliet diretturi flimkien, ħajkonna anke il-Monsinjur Valent u l-Monsinjur Salvino waqt il-maratona u ħajkonna ħafna nies oħra li ħajjiġu jirrakkuntaw l-esperjenza tagħhom.
Waħda mill-affarijiet hekk żgħira ħajkollna wkoll żgħażagħ li dawn permezz ta' dan il-programm iddeċidew li ħajmorru jagħmlu esperjenza fil-missjoni 15 il-żagħżugħ jew żagħżugħa mill-università li ħajkunu qed imorru t-Tanzanija. Jien ħanaqafgħu nagħmel appuntament tagħkom issa mhux għal-ġimgħa d-dieħla għalna r-sibt li ġej bejn il-11 ta' filgħodu 11 ta' flaxija flimkien ma' NG u mat-tim ta' missjon biex nagħmlu l-maratona għad-disa' darba konsekuttivu matul dawn is-snin tkun oħra suċċess bl-għajnuna tiegħek. Grazzi u lejli tajjeb.